Kif pajjiżna daħal fir-raba' ġimgħa ta' din il-kriżi tal-COVID-19, it-total ta' każi pożittivi sa tela għal 151. Fl-aħħar 24 siegħa saru 585 swab iżda kien hemm biss 2 każi ġodda li ttestjaw fil-pożittiv. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qalet li għalkemm il-każi pożittivi kienu relattivament baxxi, dan għadu biss il-bidu tal-kerv ta' pajjiżna. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet il-Professur Charmaine Gawci qalet li l-anzjan ta' 72 sena li jinsab rikuverat fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei sfortunatament għadu f'qagħda kritika. Kien hemm 2 każi oħra li s-sibt filgħaxija kellhom jiddaħħlu l-ITU dan sabiex ikollhom monitoraġġ iktar regolari. L-anzjan ta' 61 sena li kienet jinżamm fit-taqsima tal-kura intensiva ħareġ mill-ITU iżda xorta għadu qed jinżamm fl-isptar Mater Dei. L-ITU issa għandna 4 persuni li huma pożittivi u għandna persuna oħra li għadna qegħdin nagħmlu t-testijiet fuqha. Iż-żewġ każi pożittivi li kellna f'dawn l-aħħar 24 siegħa huma ta' mara li għandha 53 sena u bdiet bis-sintomi fl-24 ta' Marzu imma sifritx imma persuna mill-familja tagħha ġie lura mill-Ingilterra għalhekk dan huwa każ relatat ma' safar. It-tieni każ huwa ta' raġel Malti ta' 39 sena li fil-15 ta' Marzu kellu s-sintomi huwa ma sifirx imma kien hemm persuna oħra fuq il-post tax-xogħol fejn jaħdem li kienet sifret u meta ġiet lura bdiet tħoss xi sintomi. Il-Professur Charmaine Gawci reġgħet appellat biex il-pubbliku jibqa' d-dar ħalli t-tixrid tal-coronavirus jitnaqqas kemm jista' jkun. Irridu noqogħdu attenti għaliex nafu li l-virus qiegħed hemm barra, għandna diversi każijiet ta' trasmissjoni lokali, aħna qegħdin nagħmlu l-almutana permezz nżidu swabbing u l-contact tracing biex naqbdu kemm jista' jkun il-każijiet. Però l-appell huwa li n-nies joqogħdu kemm jista' jkun ġewwa, noħorġu biss għal affarijiet bżonjużi, nifhem li l-ħadd u t-temp huwa vera sabiħ, però ejja ma nissugrawx għaliex hemm barra hemm nies li għandhom il-virus u hemm ċans kbir li inti tista' taqa' ma' persuna oħra. F'appell ieħor is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qalet li huwa importanti ferm li dawk il-persuni li huma ma jiffilħux li ġew ittestjati iżda ħarġu negattivi għal COVID-19 xorta jibqgħu ġewwa ma jħorġux sakemm iħossuhom aħjar. Wara li għaddew iktar minn 3 ġimgħat minn mindu feċ l-ewwel każ ta' COVID-19 f'pajjiżna, il-persuni li fiequ jammontaw biss għal 2.